Il-pulizija għaddeja bit-tfittxija l-raġel Libjan li jussuspettat ew li nifl-attentat taqtil ta' raġel Tunezin il-ħamis fil-għaxija fit-triq il-Miratur il-Furjana. Dan fil-waqt li l-vittma li nstab mitluf minn sens jibda it-tar ma taqtaw bil-ponta madux fil-periklu tal-mewt Mikea li għadu qed jiġi rikoverat fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Sostnew dan sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija li spjegaw li waslu għas-suspettat ewlieni minn filmati miksuba mill-kameras tas-sigurtà. Intant, l-allegat aggressur ħarab immedjatament minn fuq il-post bil-pulizija qed titratta dan il-każ bħala attentat taqtil. L-investigazzjoni dwar dan il-każ qed jitmexxew mill-pulizija tad-distrett tal-Belt. Il-pulizija għaddeja wkoll bl-investigazzjonijiet tagħha b'rabta mal-qtil tal-Eġizzjan Walid Salah Abdel Motalleb Mohammed aktar kmieni dan ix-xahar fl-14 li nstab mejjed ptir fidu ieħor fonqu falqa remota. Bil-pulizija għaddeja bit-tfittxija l-raġel x'aktarx mill-Vant Ewropew li hu mifhum li kien l-aħħar persuna li tkellmet mal-Eġizzjan, tant li s-sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon iddiskrivewh bħala persuna ta' interess. Ir-raġel hu mifhum li ħarab minn Għawdex għal Malta eżattament wara d-delitt u għalhekk il-pulizija ffirxet it-tfittxijiet tagħha f'Malta. Filmati miġbura minn kameras tas-sigurtà mir-Rabat Għawdex u Rew kif il-vittma rikef l-istess vettura tar-raġel suspettat e fir-Rabat Għawdex għal ħabta ta' nofs il-lejl tal-ħadd 14 ta' Jannar, il-jum li fih inqatel il-vittma u nstab l-għada fil-għodu.